Is-sħana estrema li qed tolqot lil pajjiżna f'dawn il-jiem qed wassal biex tiżdied mod sinifikanti d-domanda għall-elettriku u skont l-istess Ene Malta din se taqbes ir-rekord preċedenti ta' 663 megawatt li kien ġie reġistrat 3 snin ilu. F'dan il-każ Malta mhix eċċezzjoni hekk kif l-istess mewġa ta' sħana estrema qed taffettwa ħażin lil bosta pajjiżi Ewropej u qed wassal għal domandi bla preċedent. Stqarrija tal-kumpanija qalet li għalkemm il-kapaċità ta' pajjiżna fil-ġenerazzjoni tal-elettriku tibqa' biżżejjed biex laħaq mad-domanda attwali, il-qtuħ fil-provvista illi kien hemm hu riżultat ta' ħsarat li ġew ikkawżati fin-netwerk ta' distribuzzjoni. L-Ene Malta qalet li l-inġinieri u t-timijiet tekniċi tagħha qed jaħdmu biex jirranġaw mill-aktar fiss il-ħsarat f'partijiet mill-lokalitajiet ta' Birkirkara, Ħalbalzan u Liklin fejn 4 cables ġalhom ħsarat f'inċidenti illi huma separati. Waqt li x-xogħlijiet ta' tiswija bdew minnu fih, ġie spjegat li l-kumpanija baqgħet għaddejja bil-programm estensiv u mifrux ta' investimenti multimiljunarji mill-Gvern biex jissaħħaħ in-netwerk nazzjonali. Bħala parti mill-istess programm hemm ippjanati iżjed xogħlijiet ta' rinfurzar fl-istess lokalitajiet affettwati fl-aħħar jiem biex tkompli tintlaħaq id-domanda dejjem qed tikber. Biex jitnaqqas kemm jista' jkun l-inkonvenjent u l-provvista tal-elettriku terġa' tingħata lill-klijenti fl-iqsar żmien possibbli, l-Ene Malta wkoll qed tħaddem generators f'numru ta' substations affettwati u la darba jitlestew it-tiswijiet fuq il-cables dawn jerġgħu jitqabdu man-netwerk nazzjonali tal-elettriku.